Pajjiżna qed jiżviluppa brata maġla ħafna fejn tidħol l-infrastruttura, iżda l-għajnuna soċjali spiċċat minsija. Iddikjara dan il-kap eżekuttiv tal-YMCA Anthony Camilleri, illi tkellem mal-Malta Independent fejn spjega kemm verament hawn persuni f'pajjiżna li jbatu l-faqar u li m'għandhomx aċċess għall-aktar affarijiet bażiċi bħall-elettriku u anke ħwejjeġ. Fl-intervista li saritlu huwa spjega li huma bosta n-nies illi mhux qed jaffordjaw jgħixu u saħa illi tista' tkun sitwazzjoni ta' kriżi waħda illi titfa' persuna fi kriżi serja ta' faqar. Kif tenna li kull wieħed u waħda minna nistgħu nispiċċaw f'dan ir-riskju. Camilleri qal illi fl-2024 kienu 335 il-persuni f'riskju li jispiċċaw bla saqaf fuq rashom u 185 kienu homeless. U spjega li l-YMCA tagħmel l-almu tagħha sabiex toffri għajnuna lil dawn il-persuni iżda r-riżorsi tagħha huma limitati. Fejn spjega wkoll li primarjament il-problemi li jwasslu għal homelessness huma użu ta' droga u problemi ta' saħħa mentali. Iżda minn barra dawn hemm ukoll sitwazzjonijiet ta' vjolenza domestika, koppji li jinfirdu u anka anzjanità. Fl-intervista ħareġ li 74% tal-persuni li spiċċaw homeless kienu irġiel. Dan fil-waqt li jidher li hemm problema serja fost dawk li għandhom aktar minn 60 sena. Intant il-kap eżekuttiv tal-YMCA jappella sabiex din is-sitwazzjoni tibda tingħata aktar priorità fejn insista sabiex issir strateġija nazzjonali kontra l-homelessness. U spjega wkoll li din għandha tkun fiċ-ċentru ta' kull diskussjoni brabta mal-budget ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li jinsista li għandu jkun hawn aktar għarfien dwar din il-kriżi. Apparti minn hekk il-politiċi għandhom jieħduha bis-serjetà u mhux sempliċement jiddiskutuha sabiex jaqtawha mill-lista isa tema bħall-oħrajn.